Żvilupp ġdid fl-iskandlu ta' Għawdex fejn whistleblower żvela kif kien imġiel jagħmel xogħol fil-privat u tħallas mill-Ministeru ta' Għawdex. Dan wara li kien imqabbad minn Tony, ir-raġel tal-eks Ministru Giovanna De Bono li kien imexxi dipartiment fl-istess Ministeru. F'SMS li l-Malta Today ippubblikat l-4 filgħodu jidher messaġġ tal-whistleblower fejn jitlob li jitħallas. Tony, issa għadda ħafna żmien u għadni ma tħallasx. Ma nistgħux nibqgħu sejrin hekk. Ix-xogħol għamiltulek kif xtaqt int u lil min qed li int. Issa dawn in-nies ħadu li riedu u jien għadni ma tħallasx. Taħseb li hu sew hekk? Skont dak ippubblikat l-4 jidher li wara li r-raġel ta' Giovanna De Bono ma bidix jagħti wiċċ lil dan il-whistleblower, dan tal-aħħar kien kostrett jibgħat il-messaġġ lill-eks Ministru nnifisha. Dan fis-7 ta' Diċembru tas-sena li għaddiet. Minkejja dan nhar il-ħadd Giovanna De Bono kienet kwotata tgħid li saret taf bil-każ meta kellmu għall-ġurnalisti. Jidher li l-kuntrattur involut għandu jieħu mal-50,000 ta' xogħlijiet li tqabbad jagħmel għand il-privat u li huwa ammetta li kien konxju li kien qed jagħmel xi ħaġa kontra l-liġi. Jidher li l-kuntrattur laħaq tħallas ta' xi xogħlijiet. Dwar dan il-każ għaddejja investigazzjoni tal-Pulizija.